4 ijiem wara li One News vela b'mod esklusiv li kien Simon Busuttil innifsu li talab lil Silvio De Bono tad-DB Group biex iħallsu l-pagi tas-Segretarju Ġenerali u l-Kap Eżekuttiv mistennija jkunu żvelati dettalji ġodda fil-gazzetta Kulħadd ta' għada nhar il-Ħadd. L-iskandlu skema pagi PN, skema li nħolqot wara li sar kap Simon Busuttil, ħasat il-Partit Nazzjonalista u kixef kif fil-waqt li l-kap kienet titkellem li mu fil-but taħat, kienet jiftijem ma' negozjanti biex iħallsulu l-pagi ħoxnin tal-ola uffiċjali tiegħu. Dan kollu sar magħruf wara li ħarġet l-inkjesta Capital One li fija 3 imħalfin konfermaw kif investigazzjoni dwar ħasil ta' flus waqfet wara li tfaċċa isem Beppe Fenekadami u dikjaraw li ma setawx jeskludu li kien propju għaliex tfaċċa ismu li waqfet l-investigazzjoni. Bil-Partit Nazzjonalista jipprova jdawwar il-kanuni fuq id-dil tal-ITS fejn il-Viċi Kap liħor Mario De Marco saħansitra kien rappreżentant legali tal-Grupp DB, Simon Busuttil spiċċa l-iktar wieħed fl-inkwiet għaliex il-konfront wassal biex inkixef Emil li se jkompli jkun espost fil-Kulħadd ta' għada. F'din il-kampanja kontra l-investiment ta' 300 miljun euro fuq is-sits tal-ITS f'San Ġiljan hemm ukoll il-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia. Fl-aħħar jiem bdiet ittella artiklu wara ieħor fil-konfront tal-imprenditur li għall-aħħar snin kienet jemla l-bwiet tal-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil. L-artikli tagħha waslu biex il-Grupp DB fetaħ 19 il-każ ta' libel fil-Qorti Maltija. Fi-stqarrija ntqal li din ma kienx deċiżjoni meħuda b'mod ħafif jew maġġel u l-kumpanija xtaqet li ma tieħux dan il-pass. Iżda Daphne Caruana Galizia ma ħalletilna ebda triq li f'din qalet il-kumpanija fi-stqarrija tagħha li deskriviet l-artikli ta' Caruana Galizia bħala attakki mala fama u gideb. Tikteb ħalli kieku l-liġijiet li jeżistu f'demokraziji Ewropej biex jipproteġu ċ-ċittadini minn din it-tip ta' aġir ma joddux għaliha għal il-grupp fi stqarrija li fiha intqal li l-flus li jintrebħu imorru għal karità.